Ġesu resaq leja, qabada minida u qajjimha u jibdiet isservihom. Insellmilkom u nistedinkom għal 167 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. San Mark ikompli jirrakkonta f'dan il-ħadd li ġej il-ġurnata ta' Ġesu f'Kafarnaum. Ġesu li jgħallem fis-sinagoga u keċċa spiritu ħażin il-Vanġelu tal-ħadd li għadda, Ġesu li jkompli jgħix il-ġurnata billi ifejja il-morda, ikeċċi xjaten u jxandar il-wasla tas-Salt Natalla, sakemm fil-għaxija fit-tard bil-lejl jitla lejn l-oljiet biex jitlob. Kemm hi sabiħa l-ewwel xena ta' Ġesu li jidħol fid-dar ta' Pietru u jgħidulu li l-kunjata ta' Pietru kienet marida. Inċisifu għal-kliem ta' San Mark, Ġesu resaq leja, qajjimha minida u qajjimha u jibdiet isservihom. Qisu bħal donnu San Mark f'dan il-fejqan tal-kunjata tal-Apostlu Pietru jatina dera tal-missjoni kollha ta' Ġesu. Missjoni illi bija Ġesu resaq lejn il-bniedem marit imkisser bir-realtà ta' dnub u bil-biża tal-mewt u Ġesu jaqbad lid tal-bniedem iqajmu jerġa' jagħtih is-saħħa u l-bniedem idur lejn Alla biex jaqdih, ifaħru u jrodlu ħajr. Il-missjoni kollha ta' Ġesu illi jingħata lil bnedmin mhux biss fil-ministeru pubbliku tiegħu ta' predikazzjoni, ta' fejqan u ta' ħelsien, ma' missjoni li kellha ssib mbagħad il-qofol tagħha f'Ġesu li jingħata għalina kompletament fuq is-salib biex jifdina mill-għarq tal-veru mart tad-dnub, biex jifdina mis-seta tal-mewt fuqna. Din hija l-missjoni ta' Ġesu anki llum permezz tal-Knisja, illi jersa lejn il-bniedem imkisser, imjassar u marit u jerġa' jqajmu għal ħajja ġdida fil-preżent u fil-futur. U Ġesu jitlob biex il-bniedem anki tal-lum jilqa' din il-bxara it-tajba. Iftħinna qalbna mulej biex inħalluk tqajjimna mill-mar tad-dnub tagħna, ħalli minnek u minnek biss nirċievu ħajja ġdida. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.